Il-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali nieda uffiċjalment il-programma Limnarja 2025, wieħed mill-aktar avvenimenti tradizzjonali u sinifikanti fil-kalendarju kulturali Malti. Din is-sena l-festa se terġa' sservi biex tirrikonoxxi l-ħidma, dedikazzjoni u l-kontribut kruċjali tal-bdiewa, ir-raħħala u l-ħaddiema fl-agrikoltura u l-bidja Maltija. L-imnarja li tiġi ċelebrata fid-29 ta' Ġunju fil-Buskett tinkludi tradizzjonijiet antiki, wirjiet ta' annimali, prodotti agrikoli lokali, mużika folkloristika u kultura rurali, kollha elementi li juru l-wirt agrikolu u l-identità tagħna bħala poplu. Waqt it-tnedija l-Ministru Anton Refolo qal għal sena oħra l-festa se sservi biex tirrikonoxxi l-ħidma, id-dedikazzjoni u l-kontribut kruċjali tal-bdiewa, ir-raħħala u l-ħaddiema fl-agrikoltura u l-bidja Maltija. Festa tal-Mnarja, apart il-fatt li hija tradizzjoni, hija wkoll mezz kif aħna ngħidu grazzi lill-bdiewa u r-raħħala tagħna. Hija wkoll mezz biex insaħħu l-identità tagħna bħala ġens u poplu ħieles. Għaldaqstant jiena rrid ngħid grazzi tassew l-ewwel nett lill-bdiewa u r-raħħala kollu, u speċjalment ukoll l-eżibituri. Il-programm ta' attivitajiet tal-Limnarja 2025 jingħata bidu nhar is-Sibt 21 ta' Ġunju l-isfilata tradizzjonali tal-bandu ta' tiġrijiet tal-Limnarja bil-qofol jintlaħaq is-Sitt 28 ta' Ġunju u l-ħadd 29 b'numru ta' attivitajiet fosthom kompetizzjonijiet tal-annimali, wirjiet edukattivi għat-tfal u l-adulti kif ukoll attivitajiet kulturali u spettakli mużikali li jkomplu jsaħħu l-esperjenza ta' dawk kollha li jattendu.